Raġel ta' 82 sena li kien ħal virus u fiq minnu u li kien tlaqam b'mod sħiħ huwa l-aħħar vittma tal-pandemija f'pajjiżna. Ir-raġel ħal virus it-tieni darba u din id-darba safa vittma tiegħu u tilef ħajtu l-isptar Mater Dei bejn l-Erbgħa u l-Ħamis. Bekk issa pajjiżna irreġistra l-420 vittma tal-COVID. Il-mewt tar-raġel ħabbar għall-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula intqal ukoll li għall-ewwel darba sa mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna fl-isptarijiet Maltin ma hemm ħadd rikoverat bil-virus. Aħbar tajba oħra hi li għal darba oħra fl-aħħar 24 siegħa ma kienx hemm każijiet ġodda tal-virus f'Malta filwaqt li fiequ 11-il persuna biex issa l-każijiet attivi niżlu għal 33. Intant tal-mistoqsija ta' Net News dwar il-varjanti f'pajjiżna, il-Ministru Fearn sostna dak li diġà ntqal u ċoe li f'pajjiżna għandna każ wieħed tal-varjant Indjan. Sa issa l-Gvern baqa' ma qalx minn fejn tfaċċa dan il-każ uniku. Il-parir tiegħi l-aħjar mod kif ma jkollniex varjanti u li ma jkollniex każijiet. F'pajjiżna sa issa ftit anqas minn 275,000 persuna jew madwar 62% tal-popolazzjoni tlaqmet b'mod sħiħ. Il-proċess tat-tilqim beda fl-aħħar ta' Diċembru u nhar l-Erbgħa infetħet ir-reġistrazzjoni għall-aħħar faxxa tal-popolazzjoni li tista' titlaqam, dik ta' bejn 12 u 16-il sena. Intant sa issa għadu mhux magħruf jekk il-booster shot għall-virus hux se jibda jingħata aktar tard matul din is-sena stess jew hux se jitħalla għas-sena d-dieħla.